Raġel li tkellem magħna u li xtaq jibqa' anonimu spjegalna kif temp ta' ġimgħa żewġ membri tal-familja tiegħu spiċċaw vittma tal-inkompetenza fit-tmexxija fis-settur tas-saħħa. Madwar ġimgħa ilu dan ir-raġel kellu jieħu l-izziju tiegħu l-isptar Mater Dei għal operazzjoni żgħira, operazzjoni li ddum ftit tal-minuti. Mill-isptar qalulu biex jażel u liema u l-aħjar ħin għall-appuntament. Tana 3 ħinijiet, tana 2 kważi missuma xulxin fis-7:30. U fit-8 u tani ieħor għad-9 jew l-10. Iżda minkejja li ħalizziju tiegħu ftit qabel il-ħin biex ma jeħilx fit-traffiku ta' filgħodu, l-operazzjoni xorta waħda ma saritx fil-ħin, anzi saret kważi 7 sigħat wara. It-8 saru mhux saru qabżu sew u n-nies baqgħu ġejjin fil-waiting room u aħna mbagħad inti tibda titkellem magħhom u tibda saqsihom inti tax ħin ara tgħid mela jien dalwaqt imissni u tagħmel dak il-kuraġġ. Il-ħin tagħna kien imiss saru 3 biex aħna nixxina nagħmlu operazzjoni. Dan ir-raġel qalilna wkoll li kien hemm uħud mill-pazjenti li daħluhom qabel oħrajn meta suppost kien imiss il-ħadd ieħor biex jidħol. Irrabjajna li hemm nies li ġew warajna u daħlu qabilna u kull ma stennew hemmhekk 5 minuti kollox u lestew. Iżda ftit tal-jiem wara dan ir-raġel kellu membru ieħor tal-familja tiegħu li spiċċa vittma ta' tmexxija ħażina tal-isptar Mater Dei. Din id-darba mara anzjana ta' 82 sena li tħallit tistenna kważi ġurnata biex tiġi għalija l-ambulanza u tieħodha l-isptar. Ilhom li di għandha bżonn stretcher u għandha bżonn l-apparat kollu biex din ikunu jistgħu jġorruha. L-ambulanza marret u marret mingħajr l-affarijiet li konna miftehmin fuqhom. Biex di ma tmux weħida kellna nħallsulha carer mill-but tagħna stess. Aħna rridu nerġgħu noqogħdu mmorru l-isptar biex nerġgħu nagħmlu l-appuntament mill-ġdid fejn aħna mhux ma kienx tort tagħna li tlifna l-appuntament. Dan ir-raġel qal li r-rabja tiegħu minn barra li l-appuntament ma sarx kif skedat għaliex iddaħħlu nies qabel pazjenti oħra sempliċiment għaliex qaddilhom kelma l-infermier li kien responsabbli mill-pazjenti fit-taqsima tal-outpatients fl-isptar Mater Dei. Barra mill-fatt li l-pazjenti li tħallew jistennew kienu anzjani.